Jibda ġej s-sik xiviri. Balla u ġieħ flada, xeba bart, jisom nemel, jidru għaw jimxu taħt il-ġilda ma kollim kien. Hija forma ta' trip psikadeliku dan nemel Le, il-reaction tal-ġisem minna s-sustanza. U dal-feeling tal-nemel minn fejġi? Ma nafx minn ġol ġisem, Ma tafx xini reaction biologika, jekkux tipo ċaġa fid-dem, fid-nervituri, ma. Le, ma nafx, ek tħossa, imma u ħafna restlessness. U ġieħ, spasms u restlessness ġol ġismek kollu. U xismu għaw, inti kem dom tsik, għanabdew għanem? Jena kif dejt ombat rajt li rrit naġġel iktar, biex naqqas il-metaton. Ma bdejx nixroba kolla, il-ħabs, biex naġġel iktar. Umbat kien hemm minn uffiċjalla miegħi kollhom balla pirmli u dejjem jaħbuhom u hekk. Għaluli tipo għandek il-gazza. Kulħadd ġej per kasu okej, għandi di issa l-lejla ħodi biex torqod, u kulħadd ġej bil-pirmli biex jgħinuni. Imma xorta kont qed niġi dik. Ma bqajt innaqas. U kemm dom ta' dejbi għaddi blada mbjuġġa, kont irremetti u hekk nemma. Le, mhux nirremetti, imma diffiċli biex torqod bil-lejl, ma kważi ma torqod xejn. Isu wara ġimgħa wara, tajta ġimgħa wara ħrixt, għara ġajjat li, l-istess tlajt bil-istjut missieri biex l-ekk u hekk, jinsik mejjed. Nistenna fl-awla u hekk. Emma mbagħad is-sickness tagħha għamilt sa programma, għamilt sa xi lecture wara da s-sickness dejjem jinżel ftit. Dejjem jonqos l-intensità. Is-sickness tal-metadon għandek xhur għaddej minnhom. Grazzi tal-li tissegwu l-podcast, grazzi l-daw kolla li diġa għedin fuq il-Patreon tagħna minarkom da xogħol ma jistax isir aktar minn hekk jekk inti taħseb li dan kollu li qed nagħmlu b'xi mod valuri u wasiewi f'ħajjitkom, inħeġġiġkom titlu fuq il-Patreon tagħna li huwa patreon.com/John Mallia, tagħtu l-kontribut tagħkom min-naħa tagħna aħna nwedukom li se nibqgħu sejrin b'gass mat-tagħna.